Fl-ewwel sigħat minn meta beda jaħdem il-Gvern Laburista tala par-riżenja ta' segretarji permanenti f'ministeri varji. Din talba saret mill-kap ta' ċivili Godwin Grima fuq struzzjoni ta' suċċessur tiegħu, l-eks deputat segretarju ġenerali tal-General Workers Union Mario Kutajjar li ħatar minn Joseph Muscat fl-istess jum li ħal ġurament tal-ħatra bħala Prim Ministru. Is-segretarji permanenti li huma membri tas-servizz pubbliku jinħatru l-President ta' Malta fuq parir tal-Prim Ministru u bl-approvazzjoni tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku b'kuntratt ta' 3 snin li jista' jiġġedded. Dal-istazzjon ħar reazzjoni ta' diversi unions u korpi kostitwiti għal din it-talba li fil-maġġoranza tagħhom sostnew li persuni validi għandhom jingħataw iċ-ċans li jaħdmu ma' gvern ġdid. Is-Segretarju Ġenerali tal-Union Ħaddiema Qudien Josef Vella qal li peress li din it-talba sar jaf biha b'rapporti fil-medja ma jistax jikkummenta jekk ġietx segwita l-proċedura fit-talba għar-riżenja tas-segretarji permanenti u qal li jekk xi ħadd iħossu komdu li jista' jkompli jaħdem għandu jingħata ċans. Jekk qed nifhem li xi ħadd ħass ukoll li jkompli opera u seta allura ma jagħtix ir-riżenja u dik tfisser li ħajjiġi aċċettat u jingħata ċans, allura it's one thing. Jekk mill-banda l-oħra hemm qed ngħidu isma li kulħadd ir-riżenja bil-fors u mhux ħajingħata ċans, dik hija storja oħra. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Minni Ħaddem Ġew Farrugia minnaħa tiegħu qal li wieħed dejjem għandu jsegwi l-proċeduri tas-servizz pubbliku fil-ħatrit u fir-riżenji. Dwar jekk persuna valida għandix tingħata ċans li tkompli taħdem, Ġew Farrugia qal li fil-waqt li din tibqa' prerogattiva tal-amministrazzjoni u tal-fehma li persuni li huma validi għandhom jingħataw iċ-ċans li jkomplu jikkontribwixxu. Jiddependi dak kif ġew maħturin. Jekk ġewx maħtura bħala kontratt li għandu terminu tiegħu. Jew inkella u mhix appuntati mill-gvern, dik iridu jaraw alternament. Naturalment, jekk fejn għandek nies validi, fejn għandek nies validi kull amministrazzjoni għandha żokk u taħdem magħhom. Il-President tal-Union tal-Liema l-MUT Kevin Bonello għalli jinsab informat li s-segretarju permanenti li kopri l-Ministeru ta' Edukazzjoni James Calleja intalab mill-amministrazzjoni biex iżomm il-kariga. Kevin Bonello qal li għandu jkun hemm gwida ċara ta' x'għandu jsir fil-każ ta' segretarji permanenti l-aktar meta jkun hemm bidla fil-gvern. U qal li ħadem ma' diversi persuni validi fil-passat kemm ilu involut fl-MUT u ma jkunx ħażin li wieħed jikkunsidra l-kwalità tax-xogħol li jagħmlu dawn il-persuni fil-passat. Naħseb illi iva tajjeb illi jkun hemm direzzjoni ċara fuq għal xi film il-persuni aħna ħdimna ma' persuni validi, ġiġi fil-fema tijaj matul il-stejn fil-Union, tamil fil-Union, kena permanent secretaries validi ħafna, u naħseb jien li tamil wieħed jikkonsidra l-abiltajiet tagħhom u l-record of work tagħhom u xejn tax-xogħol. Il-President tal-Konfederazzjoni Maltija ta' Trade Unions William Portelli qal li fil-waqt li l-amministrazzjoni tista' tbiddel fejn tħoss li għandha tagħmel dan, madankollu persuni validi għandhom jingħataw kull ċans li jkomplu jaħdmu mal-amministrazzjoni ġdida. Forsi kien ikun aħjar fejn u validu u performi, jiena taw iċ-ċans li komplu juru l-istess performance minħabba l-fatt anke joffru kontinuità. Who is performing and there's continuity, jew m'hemmx kwistjoni ta' politika u l-affarijiet kollha. Jiena kont inħalli jom għad jenu xitnellek jiena u għalija. Kull gvern għandu jagħmel hekk. Portelli qal li fl-opinjoni tiegħu kull gvern għandu jimxi b'dan il-kejl.